Il-Kamra Mortwarja ta' San Vincenz de Paul inbniet fl-1914. Tul l-aħħar snin tħallit fi stat ta' abbandun li żgur imur lil mid-dinjità li kull persuna jisħoq ilha meta tħalli din id-dinja. b'40,000 € u b'ħidmet l-impjegati ta' San Vincenz inbeda proġett li se jwassal għal bidla drastika. James Karabot, koordinatur tal-ippjanar fl-Isptar San Vincenz, għal huma diversi l-bidliet li se jagħtu aktar dinjità lil mejjed u lil qraba tiegħu. Is-servizzi ħajkun bla dubju iktar wieħed personalizzat, għax inti tista' tqatta' iktar ħin f'ambjent iktar modern mal-eżist tiegħek. Hawnhekk li jiġi wkoll jiġi l-qassis fejn flimkien mal-qraba jitolbu flimkien biex imbagħad joħorġ flimkien mal-kummissjonant biex isir l-quddiesa u jiġi jindifen il-persuna. Fost ix-xogħol li għaddej hemm dak biex ikun hemm sistema ta' arja kundizzjonata, sistemi ġodda ta' elettriku, ilma u drenaġġ kif ukoll kamra attrezzata aħjar għall-istaff. Il-kap eżekuttiv ta' residenza Ġożien Kutajjar spjegat ukoll kif maħżen se jinbidel f'kappella. Min kamra li kienet utilizzata biss bħala maħżen u ġieli anke bħala stafferja, ħloqna bi pjanti ġodda kappella li ħadkun qed tilqa' lill-qraba li jiġu għal dawn is-servizzi tal-aħħar u anke żewġ private viewing rooms. Jiġifieri meta l-qraba jiġu biex jagħtu l-aħħar tislima se jkollhom kamra privata fejn huma jistgħu jagħtu din l-aħħar tislima lill-qraba tagħhom. Il-ħsieb huwa li fl-aħħar mill-aħħar il-Kamra Mortwarja tilħaq il-livell għal dak tal-Isptar Mater Dei.